il-ħamis 23 ta' Settembru, il-Knisja tiċċelebra t-tifkira ta' San Piju ta' Pietrelcina, saċerdot. Nilqakom għal-qudiesa mmexxija minn Dun Mario Sajd li ġie ordinat saċerdot 19-il sena ilu. L-Evanġelju tal-lum ilaqqana ma' Erodi li sema ħafna dwar Ġesu u rid jiltaqa' miegħu. Mhux biex jikkonverti, imma biex jaqta' l-kurżità. Il-mulej lilna ikellimna b'diversi modi u jagħmlilna diversi sejħat fil-ħajja tagħna. Imma kif qed inwieġbu għalihom? Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Nsellem lilkom il-koll, sħuti li nġbartu biex flimkien niċċelebraw din l-Ewkaristija killum propju fit-tifkira li qegħdin nagħmlu ta' San Piju ta' Pietrelcina. San Piju ta' Pietrelcina twilet fl-1887, naturalment ġewwa Pietrelcina kif iġib l-isem tiegħu ġewwa l-Italja, u daħal fl-ordni tal-Franġiskani Minuri Kapuċċini u ġie ordinat saċerdot. Eda biqdusija kbira il-Ministeru Pastorali li żjed fil-Kunvent ta' San Giovanni Rotondo fil-Puglia, kien ukoll direttur spiritwali ta' ħafna u ħafna fidili u ressaq ħafna midinbin lejn Alla u ta' għajnuna kbira lil morda u lil foqra. Eda lil poplu ta' Alla bit-talb u b'ħafna umiltà. Sar jiġbaħ f'kollox il-Kristu imsallab u rċieva wkoll is-sinjali tal-passjoni tal-mulej f'ġismu. Huwa miet bħallum 53 sena ilu. Ħuti jew nagħtu bidu għal din il-qudiesa billi flimkien itolbu lil mulej jaħfrilna in-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi għalhekk nitlob il-Imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex itolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, bil-grazzja waħdanija inti tajt lil qassis San Piju minn Pietrelcina li jieħu sehem fis-salib ta' ibnek u permezz tal-ministeru tiegħu inti ġeddit l-ġubijiet tal-ħniena tiegħek. Għati lilna għat-talb tiegħu li nkunu l-ħin kollu maqudin mal-passjoni ta' Kristu biex naslu bil-ferħ fil-glorja tal-qawmien mill-imwiet bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ħaggaj. Fit-tieni sena tas-Sultan Darju, fis-sitt xahar, fl-ewwel tax-xahar, il-mulej permezz tal-profeta Ħaggaj kellem lil Zerubbabel bin Sjaltiel, gvernatur ta' Ġuda, u lil Ġożwe bin Ġeżoħodak, il-qassis il-kbir, u qalilhom: Dan jgħid il-mulej tal-eżerċiti, dan il-poplu jgħid: it-tempju tal-mulej għad ma wasallux iż-żmien li jinbena mill-ġdid. U l-mulej tkellem permezz tal-profeta Ħaggaj u qal: Jaqgħu għalikom huwa issa l-waqt li intom tagħmru fi djarkom imsaqfa waqt li din id-dar għadha ħerba? U issa dan jgħid il-mulej tal-eżerċiti: Ġibu quddiem għajnejkom minn xi xaddejtu.
bosta żrajtu, imma ftit ħażintu, kiltu, imma m'hemmx li tixbaw, xrobtu u m'hemmx li tiskru, ilbistu u m'hemmx li tisħnu, u l-ħaddiem mikri qiegħed ħlasu f'but imtaqqab. Dan jgħid il-mulej tal-eżerċti, ġibu quddiem għajnejkom minn xiex għaddejtu. Itilgħu fuq il-muntanja, ġibu l-injam u ibnu d-dar, u jien nitaxxaq biha u nissebbaħ fiha, jgħid il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Għannu lill-mulej għanja ġdida fil-ġemgħa ta' ħbiebu t-tifħir tiegħu. Ħajifraħ Iżrael bil-ħallieq tiegħu u jittennew ulied Sion bis-sultan tagħhom. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Ħajfaħru bis-sfin l-isem tiegħu, bid-daqq tat-tanbur u taċ-ċetra, għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lill-fqajrin bir-rebħa. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq friexhom. It-tifħir ta' Alla jkun fuq fommhom. Dan hu ġieħ għall-ħbieb tiegħu kollha. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Jien u triq, il-verità u l-ħajja, jgħid il-mulej. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Il-qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien dawn il-ġrajja kollha waslu fid-dnejn Erodi it-tetrarka u beda jitħasseb għaliex xi wħud kienu qegħdin jgħidu li Ġwanni qam mill-imwiet, waqt li oħrajn qalu li der Elija u oħrajn li qam wieħed mill-profeti tal-imoddi. Iżda Erodi qal li l-Ġwanni tajtlu rasu, mela minnu dan li fuqu qiegħed nisma' dan kollu u beda jfittex li jarah. Din hi l-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn ħtijitna. Bħal ħafna nies, Erodi xtaq li jara lil Ġesu. Matul dawn l-2000 sena ta' Kristjaneżmu kienu ħafna nies ukoll li xtaqu li jsiru jafu lil Ġesu mingħajr ħaġa u mingħajr l-oħra. Ħafna kellhom intenzjoni tajba li jixtiequ jiltaqgħu ma' Ġesu għax raw illi Ġesu kien il-ħajja tal-bniedem li jagħti l-ferħ u l-għena. Imma oħrajn fitxew biex isibu lil Ġesu biex jaraw ftit dan x'seta' joffri. Minħabba l-kurżità. Iżda Erodi xtaq jara lil Ġesu mhux biss minħabba l-kurżità, mhux biex jemmen fih, imma Erodi xtaq jiltaqa' ma' Ġesu minħabba lejra illi kienet qed tittaqqallu qalbu, minħabba lejra li kien qed iħoss meta jisma' illi Ġesu kien qed jagħmel ħwejjeġ kbar. Ġesu kien jgħallem, Ġesu kien jagħmel il-mirakli, Ġesu kien iqawwi l-qalb tal-morda ta' dawk kollha li kienu għaddejjin mid-dbatija. U Ġesu kien qed jagħmel ħwejjeġ kbar ma' dawn in-nies. U allura Erodi hawnhekk iħoss lejra illi xi ħadd donnu qiegħed jieħodlu postu. Ħuti lejra tista' twassalna biex nagħmlu affarijiet koroħ kif fl-aħħar mill-aħħar waslet lil Erodi biex hu wkoll għamel ħwejjeġ koroħ fil-ħajja tiegħu. Nitolbu lil mulej biex ilaqgħana miegħu biex niltaqgħu ma' Ġesu ħalli il-laqgħa tagħna miegħu tfejjaqna mill-mart tagħna, mod partikolari mill-mart tal-lejra, mill-passjonijiet tal-ġisem,
minn dak kollu li nħossu fil-ġisem tagħna, fil-qalb tagħna illi taqqalna. Aħna rridu niltaqgħu ma' Ġesu għaliex nafu li Ġesu lilna jħobbna, għaliex nafu li Ġesu lilna irid jagħtina il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Mela ejjew ħuti nfittxuh lil Ġesu iva, imma mhux bħal Erodi, mhux bħal dawk illi fittxewh biss b'kurzità, imma nfittxuh b'konvinzjoni, konvinzjoni biex nemmnu fih, biex insiru nafu aħjar, biex ngħixu tassew it-tagħlim tiegħu, ħalli ngħixu il-ferħ u l-imħabba fil-ħajja tagħna. Imqawwin mill-kelma ta' Alla, mod partikolari mis-Salm fejn rajna li l-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu, il-mulej jitaxxaq bina. Imqawwin dan il-kliem sabiħ tas-salmista, ejjew irresqu it-talb tagħna lil Alla. U bħal profeta Ħaggaj nitolbuh biex aħna nfittxu iktar il-ħwejjeġ ta' Alla mill-ħwejjeġ tad-dinja ħalli nkunu tassew knisja illi nemmnu f'Ġesu u li ngħixu it-tagħlim tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-familji tagħna biex jarfu jgħixu il-valuri insara, biex jarfu jgħixu dak li verament huwa taġid għalihom, ħalli jkollna soċjetà aħjar, ħalli nħallu dinja aħjar għal ulidna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fuq l-eżempju ta' San Piju ta' Pietralcina illi tant kien iħobb u devot tal-morda biex iqawwilhom qalbhom, nitolbu għall-morda kollha biex il-mulej jagħtihom il-faraġ u l-għajnuna illi għandhom bżonn u dejjem isibilhom persuni illi jqawwuhom bħal San Piju u jieħdu ħsiebhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-mejtin kollha illi inti biss taf il-fidi tagħhom biex inti mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina mulej dak li tassew neħtieġu biex aħna nistgħu ngħixu ħajja ħinja il-bogħod mill-perikli tad-dinja ħalli meta jaskun il-waqt aħna wkoll naslu għandek bi Kristu Sidna. Amen. Ta'kom ikun joġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla li tista' kollox ilqa' l-offerta li qegħdin nagħmlu lil-kobor tiegħek fit-tifkira tal-Qassis San Piju. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex din l-offerta li hija xhieda tal-glorja u s-seta tiegħek tagħtina il-frott tal-fidwa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li jikkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna tas-smewwiet jixraq infaħru lilek għall providenza tiegħek tal-għaġeb.
għax bija inti terġa' issejjaħ lill-bniedem għall-qdusija li fija sawartu fil-bidu u ddewqu minn issa id-doni li jbihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 il-Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-Mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tassew int Mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati. Ġesu ħajl-ħobs radlek il-ħajr, birek u qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li kla Ġesu ħal-kalċi li ġerat il-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu minn dal-ħobs u nixorbu minn dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek Mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nirringrazzjawk għax għoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li ħanieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Piju ta' Pietralcina u l-qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu b'kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba li nagħtijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkun issu lilna jitqarblu bihom għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nobit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nobit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nobit tad-dinja għatina il-paċi.
Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek aħlisti minn ħtijiet kollha u minn kull ħażen żommni dejjem fidilin il-mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan hu il-ħaruf ta' Alla, dan huwa Ġesu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iż-żejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Għal-ġisem u d-dem ta' Kristu jħarsuni għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Bis-saħħa ta' din it-tqarbina mqazza għamel u għal li tista' kollox li nimxu dejjem fuq l-eżempji ta' San Piju minn Pietrelcina biex bla qiegħda nagħtuk ġieħ minn qalbna u ma nejjew qatt naħdmu bl-imħabba għal ġid ta' kulħadd. Bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jbarikkom il-koll Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lil Alla.
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna u jieqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twieled għalina u li ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordana. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twieled għalina u rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru minn tad-dawla meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna, Ġesu li twieled għalina u rid ikun bniedem bħalna. Għaw Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, uħu l-ġenna l-irbieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru minn tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewint jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twieled għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern,
Ħul ġenna li rbiħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Glorja lill-Misser u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santisma, urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twieled għalina u li ikun bniedem bħalna. Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna li rbiħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkunsidraw fil-ħames misteru minn tad-dawla meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-Eid. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien nitolbu is-Salve Reġina. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Islim għalik li lek ingħajtu għaliex aħna it-turfnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wadan dan it-turfnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smewiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-irwieħ tal-Purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom, jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qajt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Eben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Bil-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina.
Sultana tal-profeti, itlob għalina, Sultana tal-apostli, itlob għalina, Sultana tal-martri, itlob għalina, Sultana tal-konfessuri, itlob għalina, Sultana tal-verġni, itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, Sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, Sultana imtella s-sema, itlob għalina, Sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, Sultana tal-familja, itlob għalina, Sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Nitolbu, o Alla f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Infaħru lil Alla flimkien, ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirka l-qalb imqazza tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-altar. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Talla Marija Santisma. Imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tlok glorjus tagħha fis-sema.
Imbirek l-isem ta' Marija Verġini u Om. Imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-Anġli u l-Qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum immexxija minn Dun Mario Sajd. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħid l-Arċidjoċesi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi u nsellmilkom.